Se tkun qed issir riforma ġdida fil-jiem li ġejjin biex permessi tal-kostruzzjoni li jkunu għadhom fi stadju ta' appell jibqgħu sospiżi sakemm jintemm il-proċess kollu quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u l-Ippjanarju quddiem il-Qorti tal-Appell. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti fejn tenna li din ir-riforma se tkun qed tassigura li l-proċess tal-appell ikun aktar maġġel biex id-deċiżjonijiet jittieħdu fl-inqas żmien possibbli. Bekk il-proċess innifsu ikun aktar ġust għal kulħadd. Kunu għedin nħabbru riforma tista' tgħid diversa u kważi holistika tal-liġijiet li jirregolaw il-proċess tal-ippjanar ħanżidu l-effiċjenza fih. Ġifieri id-dewmien fil-proċess tal-ippjanar, burokrazija żejda fil-proċess tal-ippjanar mhijiex tajba. Mija tajba l-ħadd, l min huwa objector, l min huwa applikant ta' permess u nemmen illi l-effiċjenza f'dak kollu li nagħmlu irridu naħdmu biex insiduha dik tinkludi il-nuqqas ta' dewmien u l-eliminar ta' dewmien quddiem il-qrati tagħna u quddiem it-tribunali tagħna. Sa dan it-tant brabta mal-konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita li għadha kif intemmet, il-Prim Ministru spjega li l-pass li jmisqu li ssir analiżi dettaljata tal-15,000 sottomissjoni li daħlu mingħand in-nies. U tenna li f'sitwazzjoni delikata bħal din l żball li tista' tagħmel u li taġġel. Għalhekk ir-riforma jrid ikollha mis-sewwa u li taħseb daw kollha li jinsabu fi stat tant vulnerabbli f'ħajjithom. Investejna fil-kura paljattiva bħal qatt qabel b'investimenti multimiljonarji kemm fis-servizz, kemm fir-riżorsa umana tal-professjonisti, kemm fil-mediċini, kemm fis-sodod, kemm fis-servizz li nagħtu ġewwa djar stess barra li jingħata ġewwa l-hospice, il-premises tal-hospice f'Santa Venera u ġewwa Samok qabel ma bdejna b'din ir-riforma u dak is-servizz iridu nibqgħu nsaħħuh u fl-istess waqt tibqa' għaddejja dan il-proċess issa ta' analiżi tal-sottomissjonijiet dwar l-eutanazja u mbagħad wieħed jimxi minn